Saret konferenza mill-Fondazzjoni RISe mmirata biex iżżid l-għarfien dwar l-użu ta' strateġiji terapewtiċi alternattivi għal individwi li jxelfu difrejhom mal-ġustizzja bħal djar ta' detenzjoni. Sistemi bħal dawn joffru modi effettivi għar-rijabilitazzjoni u r-rintegrazzjoni ta' priġunieri. Din il-konferenza, li ġiet iffinanzjata minn fondi tal-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat, kienet indirizzata mill-Ministru għall-Volontarjat Julia Farrugia Portelli u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Il-Ministru Farrugia Portelli faħret l-inizjattiva tar-RISe biex organizzat il-konferenza fuq dan is-suġġett. Dan huwa mod tanġibbli ta' kif għaqdiet volontarji jistgħu jagħmlu użu illi hemm għad-dispożizzjoni tagħhom. Il-Fondazzjoni RISe qed tagħmel din il-konferenza li permezz ta' esperti Maltin u barranin qed tqajjem għarfien ukoll tara kif modi differenti priġunieri li jkunu skontaw sentenza jkunu jistgħu jkunu inklużi fis-soċjetà. Il-Ministru Camilleri spjega kif fl-aħħar snin ittieħdu diversi miżuri biex ikun hemm aktar enfasi fuq ir-riabilitazzjoni waqt li persuna tkun qed isservi sentenza ta' priġunerija. Dan seta' jsir kemm permezz ta' diversi miżuri li ttieħdu fih dan l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi fil-ħabs stess, kif ukoll barra l-ħabs inkluż bisħab ma' diversi entitajiet oħrajn. Fondazzjoni RISe huma partners importanti mal-Ministru tal-Intern illi magħhom naħdmu fuq riabilitazzjoni ta' dawk il-persuni li jkunu servow jew inkella tiservu sentenza. Magħhom noperaw ukoll halfway house u dalwaqt propju ftit tax-xhur oħra se tiftaħ halfway house ġdida magħhom għall-ewwel darba f'Malta li ħadd ilqa' fiha dawk il-persuni li huma nisa li jkunu skontaw jew inkella tiskontaw sentenza.